Insellmilkom nilqakom għal programm News.mtu wara xhur ta' diskussjonijiet u attivitajiet imtella miż-żewġ movimenti li ddiskutew il-kaċċa fir-rebbija, is-sibt li għadda il-poplu ħareġ jivvota. Il-ħadd imbagħad ħareġ il-verdett finali, verdett li xaqleb favur iż-żamma tal-kaċċa fir-rebbija. Naraw. Id-diskussjoni dwar il-kaċċa fir-rebbija f'pajjiżna ilha għaddejja snin. Iżda kien biss f'Awwissu 2013 li bdew jinġabru l-firem bilan li jsir referendum abrogattiv dwar is-suġġett. Referendum li skont il-liġi ta' Malta seta' jsir jekk jinġabru firem li ammontaw għal 10% tal-elettorat. Wara xhur jinġabru dawn il-firem, fis-sajf 2014 dawn kienu ppreżentati lill-Kummissjoni Elettorali. U minn hemm beda proċess ta' verifika li kien ikkonfermat mill-Qorti Kostituzzjonali fid-9 ta' Jannar ta' din is-sena. Dakinhar stess il-Gvern ikkonferma li kien se jaġixxi biex b'mod immedjat jimplementa d-deċiżjoni tal-Qorti. Huwa minnu li l-Gvern ma kellux għażla oħra, iżda l-messaġġ kien wieħed li juri spiritu demokratiku u rispett lejn is-soċjetà ċivili. Meta jkun hemm referendum abrogattiv, jiġifieri referendum biex itħassar liġi, hija l-Qorti Kostituzzjonali li tagħti id-deċiżjoni tagħha. Aħna naturalment imbaxxu rasna għal dak li tgħid il-Qorti Kostituzzjonali u allura l-obbligu tagħna huwa li naraw li l-proċess ikun wieħed demokratiku, trasparenti kif inhu mistenni f'soċjetà demokratika. Dakinhar bdiet ukoll it-tiġrija tal-kampanja referendarja, partikolarment għall-moviment kontra, anke għax dak favur kien iktar kawt qabel nieda l-messaġġ tiegħu. Tal-poplu nħossuh, ovvjament tiġrija hija sal-barkun, l-indikazzjoni huma li l-appoġġ huwa kbir, però ovvjament dan l-appoġġ jista' jiġi tradott biss jekk kulħadd joħroġ jivvota. Fl-10 ta' Jannar, il-Prim Ministru konferma f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja li r-referendum kien se jsir fil-11 ta' April. Ftit tal-jiem wara, propju fi 17 ta' Jannar, tnediet il-kampanja Shout. Il-kampanja bl-isem Iva bħala Maltin u Ewropej bdiet ftit aktar minn xahar wara. Mill-ewwel konferenza tal-aħbarijiet Der Charlie din ukoll kienet se tkun kampanja organizzata tajjeb. Tul il-ġimgħat li segwew kienu ppreżentati diversi argumenti fatt ta' attivitajiet differenti. Italja attività m'għandix taqbad u tiġi kapriċċjożament meqruda għal kollox bil-vot tal-poplu, iva jekk semmaj għandha tiġi leġiżlata, regolarizzata u anke indirizzata permezz ta' liġijiet ad hoc, però mhux bis-sempliċi vot li dak li jkun jaqbad u jgħid isma' aħna din kontra din l-attività allura naqbdu u neqirduha hekk. Li f'dan iż-żmien huwa diffiċli ħafna ma tistax tażżarda u toħroġ fil-kampanja tagħna matul il-żmien tar-rebbija għax tintelaċhom. Fil-fatt għalhekk organizzajna dillum biex nuru li kampanja tista' titgawda minn kulħadd fir-rebbija kaċċa jew le. Fil-fatt bħalissa kieku il-kaċċa miftuħa bħalissa xorta ma ssirx kaċċa għax il-kaċċa fir-rebbija tingħalaq f'nofsinhar. Ħadd minna mill-kamp tal-le mu qed jagħmilha għal xi skop personali u allura qed nagħmluha għal Maltin u l-Awċin kollha, irrispettivament mill-fema, irrispettivament ta' kif ħajvotaw, għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-ambjent naturali u tagħna l-koll. Il-ħamis 9 ta' April intemmet il-kampanja elettorali u wara jum ta' silenzju l-poplu vota fil-11 ta' April. Fil-referendum ipparteċipa 75% tal-elettorat. Is-sitt referenda li saru f'pajjiżna qabel dak tal-kaċċa fir-rebbija kellhom differenza konsiderevoli bejn il-voti favur u kontra. Iżda ma jistax jingħad l-istess għal dak tas-sibt, hekk kif il-kampanja Iva kisbet 50.5% tal-voti u l-kampanja Le kisbet 40.5%. Differenza minima ta' persentaġġ li fissret ftit iżjed minn 2000 vot. Hekk kif ħarġu l-ewwel indikazzjonijiet ta' riżultati, iż-żewġ naħat urew rispett lejn xulxin u lejn id-deċiżjoni tal-elettorat Malti. L-ewwel nies li ammettew ir-riżultat tar-referendum kienu l-kelliema tax-Shout, jiġifieri Xavier Balzan, Mark Sultana u Moira Delija. Filwaqt li ringrazzjaw lil kull min tal-appoġġ tiegħu lill-kampanja tagħhom, irrikonoxxew ir-rebħa tal-Iva.
it-temi ambjentali huma importanti, il-ħarsin tal-safar jibqgħu importanti, imma jibqa' l-fatt li l-verdett tal-poplu huwa dak li hu. Sultana minkejja t-telfa kienu ħafna dawk li bil-vot tagħhom bagħtu messaġġ favur l-ambjent. Jibqa' l-fatt illi hemm ħafna nies illi bagħtu messaġġ ċar lil min imexxi daw il-pajjiż tagħna li jismagħtu każ ukoll l-ambjent naturali tagħna. U allura jagħmlilna wkoll b'ċertu mod, b'ċertu dieqa, però anke ħafna kuraġġ għaliex l-NGOs li qed jaħdmu f'Malta qed jaħdmu għal ħafna ġid. Meta l-indikazzjonijiet kienu iktar ċari tkellmu wkoll il-kelliema tal-IVA. Joe Perici Kalaxxone ma naqas milli jesprimi l-ferħ tiegħu għar-riżultat miksub. Aħna bħala minoranza irridu nuru rispett kbir lejn poplu Malti kollha. Għal daqstant l-appell tiegħi lejn il-membri tiegħi huwa iva nifirħu għax trid tifraħ, il-qalb trid tifraħ imma ejja noqogħdu attenti u nirrispettaw lil kulħadd. Ważit jgħid li issa li l-poplu Malti taħ iċ-ċans li jkompli jgawdi d-dritt tal-kaċċa fir-rebbija, il-kaċċaturi għandhom juru rispett. Issa jiena nippretendi l daw il-kaċċaturi kollha għandhom jagħtu lura lil poplu Malti dar rigal lil poplu Malti tom. Billi jkunu iktar rispettużi u iktar attenti. Fit-toroq il-kaċċaturi kienu qed jiċċelebraw. Is-sodisfazzjon kien evidenti. Ifisser paċi lejn il-Maltin u l-Awċin kollha għax fehmu s-sitwazzjoni tagħna. Daw li votawna emnu li kienu minn dejjem ilhom xi 40 sena jiktbu u jissaġeraw għax dawn kien l-istess nies li kienu jgħidu li naqbdu l-miljuni. Provaw naħħulna u ma rnexxilhomx naħħu. Għax min jitwielet b'delizzju ma tistax taqdaħulu. Għalija jien qishom qataw li saqajja. Ma jistax ikun il-bniedem jerba' ħoġġet mill-Ewropa bid-drittijiet kollu tagħna u mbagħad ħadd ieħor għax ma jogħġbux għax hu kontra l-kaċċaturi irid inaħħihulna. Għax jisħoqilna maħna trabbejna f'dal-ambjent dejjem għal-kaċċaturi, immorru nikkaċċjaw u dejjem nobdu il-leġijiet tagħna. Aħna dejjem stinkajna u għamilna kollox kif suppost, vera ċertu nies ħamġuna li jenna u vera għana m'għandniex qattelin tan nies u ċertu affarijiet. Kienna daw is-xhur kulħadd miġuħ kif ħajġi r-riżultat sa fl-aħħar ħareġ favorina. Il-figuri marbuta mal-andament ta' fejn marru l-voti f'kull distrett juru li l-iktar distretti li kellhom vot b'saħħtu favur il-kaċċa fir-rebbija kienu 2. Is-7 distrett li jinkludi Ħaddingli, l-Imdina, l-Imġar, l-Imtarfa, ir-Rabat u Ħażebbuġ kellu 62.6% tal-voti favur il-kaċċa fir-rebbija. Dan fil-waqt li fi 13 il-distrett li huwa d-distrett ta' Għawdex 62.1% tal-voti kienu favur il-kaċċa fir-rebbija. L-inqas distrett li appoġġja l-IVA kien l-10 wieħed, dak magħmul mill-Gżira, Pembroke, San Ġiljan u ta' Sliema. 69.9% tal-voti kienu kontra il-kaċċa fir-rebbija. Iżda il-ħadd daqskemm spikka r-riżultat biżbrix, spikka wkoll id-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Sostna li mhu se jkun ittollerat ebda abbuż mill-kaċċaturi. Ma ħajġi tollerat l-ebda tip ta' qżiż. Min jikser il-liġi llum ħajkun qed jiffaċċja il-konsegwenzi kollha ma ħajsib l-ebda tip ta' rifuġju jew kenn mingħand ħadd. Matul dal-istaġun tal-kaċċa, kif fl-istaġuni li għaddew irrapportajna titjib fl-enforcement, ħankomplu qegħdin ntejbu l-enforcement. Fil-waqt li fisser kif il-Gvern se jkompli jżid l-infurzar għalkemm l-ikbar pis tefgħu fuq il-kaċċaturi infushom li għandhom jirrapportaw il-ħażin. Awtoritajiet ħajkun qed jistennew kollaborazzjoni sħiħa mill-kaċċaturi u l-għaqdiet tagħhom. Mhux bħala pjaċir lill-Gvern. Il-Gvern ħajkun qed jkompli jimplementa ir-regoli. Jien il-Prim Ministru li għalaqt l-istaġun tal-kaċċa l-aħħar. L-aħħar protesta mill-kaċċaturi saret fil-konfront tiegħi. U lest li nerġa' nagħmel l-istess. Intom tistgħu tkunu protagonisti ta' dan il-programm. Jekk għandkom xi ħaġa xi tgħidulna nissuġġerilkom tiktbulna email fuq onenews@one.com.mt. Dan il-programm tistgħu issibuh fuq YouTube u l-Kamra tal-Aħbarijiet għandha wkoll paġna Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-sera tat-tajba.